Kull investigazzjoni dejjem tibda minn allegazzjoni. Fiz-zmien meta jien kont immexxi l-Korp, hekk kienu jsiru l-affarijiet iżda issa mhux l-istess. Dikjarazzjoni diretta li għamel l-eks kummissarju Rizzo meta komplet l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Testimonjanza li matula ħareġ ċar kemm inbidlu l-affarijiet fil-Korp tal-Pulizija. Rizzo spjega li għalih hija ovvja li allegazzjonijiet serji bħal dawk li ħarġu mill-Panama Papers kellhom jiġu investigati. L-istess ir-rapporti tal-FIU hija ovvja li kieku kien jinvestigom mal-ewwel. U spjega pereżempju kif meta faqqa l-iskandlu taż-żejt kienu li ta' bidu għall-investigazzjoni mingħajr il-bżonn li jgħidlu xi ħaġa xi ħadd. Kien biss wara li ċempillu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi u saqsih rax ir-rapporti fil-midja. Rizzo jgħid diġà qed ninvestigaw u l-Prim Ministru jwieġeb proset. Rizzo jispjega li Joseph Muscat kien offrilu dak kollu li ried basta ma jibqax kummissarju. Meta mar biex ikellmu Kastilja minflok Muscat sab lil Kiċ Kembri jilqgħu. Rizzo ġie offrut konsulenza u żieda ta' xejn anqas minn 10,000 euro fil-paga, iżda rrifjuta t-tnejn li huma. Mill-istess xhieda ħareġ ukoll ċari li meta Rizzo tneħħa minn kummissarju tal-Pulizija, il-kummissarju li daħal warajh Peter Paul Zammit ma baqax għaddej bl-investigazzjoni fil-konfront tal-eks kummissarju Ewropew John Dalli. L-ewwel xut tal-ġurnata kien l-Speaker Anġlu Farrugia illi minnaħat jew spjega kif il-Partit Laburista ma baqax il-partit li kien jemmen fiħu. Nies li bdew jiffrekwentaw il-kwartieri ġenerali ma bdewx joġbuni u jien kont niġbed l-attenzjoni dwar dan, madankollu jien ma kontx fost il-favoriti ta' Joseph Muscat, sostna Anġlu Farrugia. Fuq mistoqsija tal-avukat Jason Azzopardi, ix-xut qal illi hu kien jasal biss sat-tielet surar taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u qatt ma kien ikun jafx qed jiġri fir-raba sular. Kien Kiċ Kembri li kellu l-kontroll tar-raba sular u qal ukoll illi ma kienx involut fil-kampanja elettorali tal-2013. L-inkjesta pubblika se tkompli il-ħamis li ġej fis-2:30 ta' wara nofsinhar. Intant fi żviluppi oħra din il-ġimgħa sar magħruf illi nofs il-poplu Malti jemmen li Joseph Muscat kellu sem fil-cover-up brabta mal-assassinju ta' Defni Karwana Galizja. Skont stħarriġ ikkummissjonat minn Lovin Malta u mwettaq mill-kumpanija Brian, 51.3% jemmnu li l-Prim Ministru seta' kellu sem fil-ħabi tal-fatti marbuta mal-eżekuzzjoni ta' dan l-omiċidju makabru.